F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla waqt prime time ħallaqakom mal-perit Flair Ebejjer. Flair fiħdan l-Awtorità tal-Ippjanar kienet fit-tmum ta' proġett interessanti li Malta ħadmet flimkien ma' 8 pajjiżi oħra. Grazzi għal dan il-proġett, l-Awtorità tal-Ippjanar nidiet app Healthy Cities Malta li kulħadd jista' jiddownloadja minn Play Store u juża b'xejn, però grazzi għal din l-app tista' tagħmel mixjiet interessanti ħafna fil-belt tal-Isla. Il-lejla Flair ħadd tispjegalna d-dettalji kollha ta' dan il-proġett u ta' din l-app. Ħanintaqgħu ma' Flair minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter, made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsaħjar, ħajjaħjar. St. Thomas Hospital. Experience life with Bridgepoint. OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum 17 ta' April. Nfakkarkom jekk tridu tkunu tafu d-dettalji kollha ta' x'qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi kemm tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u ssibu d-dettalji, issibu video bid-dettalji kollha ta' kif nipprepara dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi. Illum tiċċelebra l-birthday tagħha kantanta, insomma kantanta, nistgħu ngħidu li ex kantanta Ingliża, ara ħantikom naqaħiel minni. Kienet mal-grupp Spice Girls, miż-żewġa ex footballer u llum diżinjatriċi tal-moda. Tajjeb, tajtu tajjeb. L-lum Victoria Beckham tiċċelebra il-birthday. Fil-fatt l-lum talaq 49 sena. Min jaf il-lum għax għandha l-birthday tidirx titħaq. Għax l-imbirka Victoria tara meta tara fl-imma ritratt tara, meta kienet iżaru l-lum il-ġurnata, qatt ma deret darba waħda titħaq. Wasal il-ħin biex il-laqqakom mal-mistiedna tiegħi il-lejla. Perit u għażlet il-professjoni għax biha setet tlaqqa ix-xjenza flimkien mal-arti. Nilqa' miegħi lill-perit Flair Ebejjer. Hello Flair, kif int? All right, grazzi. Is-sera tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt istedina. Tista' takkomoda ruħek. Jiena ħammur nieħu posti wara t-typewriter. Isma' l-Victoria Beckham ġieli rajta titħaq. Le, però m'għandix għalfejn jekk ir-raġel tagħha kien jilgħab mal-Ingliżi. Aj, mar kemm min qed iberraqlek bħalissa min iżomm magħhom. Jaqgħu iżomm mat-Taljani. Mhux hekk. Isma' fuq La classe non è acqua. Fuq l-aħħar tazza tad-dinja ma tantx għandna fuq ix nitkellmu, Ma tajna ċans, tajna ċans. Flair, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak jiena. Mela le? Isem u kunjom? Flair Ebejjer. Ebejjer, data ta' twelid? 28 ta' Mejju 1977. 77, fejn inti mwilda Flair? San Ġiljan kont il-Fgura. Kont il-Fgura. Professjoni? Perit. Perit. Flair, l-ewwel perit tal-familja. Iva. Qatt ma ħsibt fuqha, però l-ewwel perit tal-familja. Meta tkellimna fil-passat, jilli li vera laqatni meta ddeskrivejt li għalfejn għażilt il-professjoni ta' perit. Ta' min naqsmu mat-telespettaturi wkoll. Jien kont insibu, kont inħobb ħafna xjenzi u kont inħobb ħafna l-arti wkoll, il-lingwi, il-pittura. Allora, isu il-kors tal-arkitettura tal-Perizja kien l-unika wieħed li laqqa dawn iż-żewġ dinjiet. Fit-tnejn, ġifieri. Flair, illum il-ġurnata fiħdan l-Awtorità tal-Ippjanar għandek rwol interessanti ħafna. Fil-fatt inti team leader, kif tiddeskrivih it-tim tiegħek? Ħanibdew minn hemm. Ara, is-sabiħ tal-unit fejn naħdem huwa illi n-nies għandhom backgrounds akademiċi differenti. Jiġifieri hemm min huwa gradwat fil-ġeografija. Kollha differenti, m'hemmx perit ieħor, m'hemmx ġeografer ieħor, m'hemmx plener ieħor. Jiġifieri ma kollha differenti, ma fl-istess ħin il-ħiliet tagħna flimkien nagħmlu xogħol aħjar ovvjament għax naraw l-istess ħaġa minn aspetti differenti. Flair, inti kont qiegħda fit-tmum ta' proġett interessanti ħafna li l-Awtorità tal-Ippjanar u Malta ħadmet ma' numru ta' pajjiżi. Kemm kontu qegħdin pajjiżi? Konna qegħdin 8.
8 pajjiżi. U l-span ġeografika kienet kbira ħafna, ġifieri kien hemm il-Litwanja, l-Estonja, il-Greċja, l-Ingilterra, Spanja, l-Portugal. Ma min kont ingwala tajjeb l-iktar. Mal-Mediterrani u Għax bħalna. nħobbu niklu. Flair, intom grazzi għal dan il-proġett l-awtorità ħriġtu b'mobile app vera interessanti, Healthy Cities Malta, li kulħadd jista' juża b'xejn, kull ma trid tagħmel huwa li tiddownloadja minn Play Store. Ejja nitilqu mill-bidu tagħha meta bdejtu fuq din l-app, ikkollaborajtu ma' numru ta' entitajiet differenti għaliha. Ekku, u mhux biss ma' entitajiet minn barra wkoll, imma anke lokali f'sens li l-awtorità tal-ippjanar is-soltu ma tiġix iżda assoċjata ma' ħiliet ta' mobile applications, imma fil-fatt ingħatajna l-flus, jiġifieri dal-proġett b'kollox kien 750,000. 60,000 minnhom ingħatana aħna lill-Awtorità tal-Ippjanar biex inkunu nistgħu apparti li nagħmlu pjantazzjoni għall-isla li użajnija bħala proġett pilota għax huwa post pjuttost żgħir, jiġifieri m'għandikx area jew żona vasta, allura għandek aktar fejn tista' tidħol fid-dettall fih. Għamilna wkoll dan il-mobile app u dan għamilnieh permezz tal-ħiliet tal-ħaddiema tagħna fl-Awtorità tal-Ippjanar. Ġifier fis-sezzjoni tal-informatika għandna nies illi kellhom dawn il-ħiliet biex jiżviluppaw din il-mobile app. Il-komunità Senglejana wkoll kellha parti minn din l-app. Kbira wkoll. Ħdimna ħafna mal-Kunsill Lokali tal-Isla, grazzi għas-sindku għall-kunsilliera kif ukoll għas-segretarja li kienu ta' support kbir għal xiex. Għax ir-rotot li hemm f'din il-mobile app ma ħriġniex bihom aħna raġunajna li ħadd ma jaf l-isla aħjar mir-residenti. U fuq dak għandkom raġun 100%. Bla dubju ta' xejn. Infatti li għamilna flimkien mal-Kunsill Lokali li qassam dan il-questionnaire, qassam din il-mappa fejn staqsa u talab lin-nies il-komunità Senglejana biex jistess jimmappjaw u jpinġu ir-rotot li jixtiequ li jiġu inklużi f'din il-mobile app. Kurzita Flair, din il-mobile app ma tintużax minn minnu sportiv biss? Le, assolutament. Infatti xi ħaġa oħra li għamilna tul il-proċess biex żviluppajnija dan il-proġett ma damx jumej, dan il-proġett dam 2 snin u nofs, ġifieri qed naraw proċess kien da. Ħdimna wkoll mad-Dipartiment tal-Prevenzjoni tal-Mart u tas-Saħħa, Promozzjoni tas-Saħħa, u grazzi għalihom ukoll użajna esperta li setet turina li ma minn dawn ir-rotot kienu ta' diffikultà ħafifa, diffikultà medja u ta' diffikultà kbira. Allura wieħed jista' jagħżel li jieħu r-rotta li hija eħfef minn oħra. Jista' wkoll jażel dik it-tqila jew inkella li jkompli jojtawwa lir-rotta u f'din il-mobile app tkun taf kemm qed tagħmel passi u kemm qed taħli kaloriji wkoll. Flair, jista' juża kulħadd kif semmejna din il-mobile app kull ma tridu tagħmlu huwa li tidħlu fil-Play Store u tiddownloadja u tniżluha assolutament b'xejn biex tużawha ma tridux tħallsu. Apparti milli tkunu qegħdin tieħdu ħsieb saħħitkom, tkunu wkoll qegħdin tkabbru l-għarfien tagħkom dwar il-belt sabiħa tal-isla. Għax xi ħaġa li ma semmejtx hija li propju tul dawn ir-rotot espert storiku tal-isla għena biex niġbru l-informazzjoni fuq il-postijiet ta' interess li hemm fl-isla, hemm dawk li huma ovvji bħal Bażilika, bħal San Filippo Neri, il-Gardiola, hemm dawk li huma interessanti bħal l-Art ta' Mikelin u l-leġenda tagħha, bħal Niċċa tal-Kurċifiss li għandha storja sabiħa. Ġifieri hemm dawn l-informazzjoni qegħdin fl-app biex inti meta tagħżel ir-rotta tista' tidħol f'dawn il-postijiet ta' interess storiku u taqra anke xi ħaġa żgħira fuqhom. U r-rotta tiegħek tkun ħafna iktar interessanti. Eżattament. Flair, fadlilna l-aħħar 30 sekonda, ma nistgħux la qegħdin hawnhekk ma nsirux nafuk naqra fuq livell personali u ma nitkellmux fuq l-imħabba li għandek għall-volontarjat. Ekku, u dik hija l-passjoni, l-ikbar passjoni tiegħi. Nagħmel volontarjat li nagħmel volontarjat naħseb kelli 13-il sena meta bdejt fuq sma differenti, ġifieri daqqa kont f'korijiet, bħalissa qiegħda segretarja ta' Hospice Malta wkoll għandna proġett għaddej. U għandek għal-qalbek ukoll ħafna l-festa tal-Balzan. Iva, u l-gażini tal-Banet in ġenerali u anke x-xogħol tan-nar tal-artu tal-ajru, xi ħaġa li joġobni ħafna. Żgur u mhux forsi li l-preparamenti għall-festa ta' din is-sena diġà bdew? Żgur ikunu ilhom li bdew mis-sena l-oħra.
mhux biss inkwantu ta' manutenzjoni li ssir ġeneralment wara li tispiċċa l-festa, imma anke ovvjament xogħol relatat man-nar tal-art kif ukoll man-nar tal-ajru. Flair, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi u iktar proset tal-biċċa xogħol kbira li għamiltu b'din il-mobile app Healthy Cities Malta biex tkunu tistgħu issibuha minn Play Store u tibdew tużawha intom ukoll. Għandi ftit rigali żgħar Flair biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla fil-fatt grazzi għal Golden Drop għalik. Għandna żejt ta' żebbuġa tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ toma perfetta, kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma vera tajbin, però apparti minn hekk ukoll tajbin ħafna għal saħtek. Kemm se nikol, grazzi. U s-sera tat-tajba. Grazzi Flair. Qabel immorru għal waqfa żejra ta' riklam infakkarkom li aħna nixtiequ naraw ritratti tal-familja tagħkom. Flimkien ma' Sterel Garda Bechamel irridu naraw ir-ritratti tal-familja tagħkom. Din hija kompetizzjoni li qed tiġi mwassla lilkom grazzi għal Sterel Garda u jekk hemm il-darba intom tkunu rebbieħa żgur li l-ikliet li ġejjin id-drabi li ġejjin li se tirtiklu mal-familja tagħkom grazzi għal Sterel Garda ħajkunu naqra iktar speċjali u tiftakru fina ukoll ta' Prime Time. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni tridu tibatunna ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv jew inkella fuq Instagram. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, Prime Time ħajkompli dal-waqt pa' hemmhekk. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar muxejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjiet sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Whole Earth organic refreshing drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Beco's new built-in range is beyond beautiful, just like nature. For when you look closer, its technologies amaze you by preserving vitamins A and C for longer or cooking dishes to perfection. Beko combines harmonious design with performance to help you live healthier. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. OK Home, bringing life to your home. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nar is-Sibt 22 ta' April b'mod internazzjonali ser jiġi mfakkar Jum id-Dinja. Ġurnata li ġiet kreata u ilha tiġi mfakkra mis-sena 1970 il fuq minn 50 sena biex tagħmel informazzjoni u tagħti importanza dwar kwistjonijiet ambjentali kif ukoll it-tibdil fil-klima. Kulħadd jaf li l-kwistjonijiet ambjentali, il-protezzjoni tal-ambjent huwa dover u dmir ta' kull wieħed u waħda minna. U importanti li nieħdu ħsieb l-ambjent għax kollha kemm aħna għandna d-dmir u d-dover li nħallu ambjent aħjar għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Kwistjonijiet ambjentali u t-tibdil fil-klima qiegħed jikkrea problemi ta' saħħa, jikkrea problemi finanzjarji u fuq livell internazzjonali it-tibdil fil-klima u problemi ambjentali qegħdin joħolqu wkoll problemi politiċi kif ukoll soċjali. Kull wieħed u waħda minna bi ftit prattiċi żgħar fil-ġurnata ta' kuljum nistgħu nagħmlu ħafna ġid u nistgħu nipproteġu l-ambjent b'mod b'saħħtu. Ħafna minna forsi nirrealizzaw jew ngħidu isma' ma' differenza li nagħmel azzjonijiet x'differenza se tagħmel, però iva, id-differenza fl-azzjonijiet tagħna ta' kull wieħed u waħda minna tagħmel differenza kbira x'imbagħad b'mod kollettiv nagħmlu impatt. Affarijiet żgħar fir-rutina tagħna bħal eżempju meta noħorġu nagħmlu x-xirja tagħna dejjem nieħdu magħna basket ta' ċarruta li jista' jibqa' jintuża. Nieħdu magħna boros magħmulin miċ-ċarruta jew materjali ieħor li jistgħu jibqgħu jintużaw anke meta nagħmlu x-xirja tagħna tal-ħaxix biex bekk ma nkunux qegħdin nużaw boros tal-plastik. Mod ieħor kif tista' tipproteġi u tgħin l-ambjent huwa li meta inti qed tordna kafè jew cappuccino qabel tmur ix-xogħol jew wara x-xogħol, flok tuża tazzi tal-karti jew tal-plastik, tuża tazzi li jibqgħu jintużaw. Illum il-ġurnata għaw modelli differenti u għaw anke ħwienet fej biex jinċentivawk li tuża t-tazza tiegħek u teqpa' tużhom anke kultant iraħsu naqra mill-prezz tal-kafè li tkun xtrajt. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas dejjem niftakru sabiex nieħdu ħsieb għall-ilma. Importanti li l-ilma li huwa riżorsa naturali dejjem nieħdu ħsieb li ma naħluħx kif ukoll naraw li nużawh b'mod effiċjenti. Jum id-Dinja u hija kommemorazzjoni li tiġi ċċelebrata fid-dinja kollha. U f'Malta grazzi għall Ministeru għall-Ambjent, l-Intrapriża u l-Enerġija ninaqdu mal-pajjiżi l-oħra kollha tad-dinja sabiex ovvjament inkunu parti u nagħtu s-sem tagħna f'din il-ġurnata hekk importanti. Għalhekk tinsiex ħanfakru Jum id-Dinja nhar is-Sibt 22 ta' April, però l-azzjonijiet tagħna ma jeqfux hemmhekk għal nhar is-Sibt li ġej. Ftit tal-ġimgħat oħra ser niċċelebraw Jum l-Omm, ġurnata tant speċjali għal ħafna ommijiet u aħna jew kellha kull wieħed minna kulħadd jipprova jagħmel il-ġurnata ta' Jum l-Omm għal mama tiegħu naqra iktar speċjali. Flimkien ma' Nemnem ma' Xemat Nemnem għandna kompetizzjoni interessanti għalikom fejn iridu naraw ritratti mal-mama tagħkom, ritratti ma' omkom, forsi ritratti antiki li huma black and white, jew forsi xi kulur naqra interessanti, ibatunna dak ir-ritratt. U grazzi għax Xemat Nemnem tistgħu terbħu rigal, insomma il-mama tagħkom terbaħ rigal veru interessanti. Xema b'mod dedikat għall-mama tagħkom għal Jum l-Omm. Ibatuli ir-ritratti tagħkom flimkien mal-mama permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u minn bonnici.tv jew kellha Instagram qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Jien nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba, ħaniltaqa' magħkom għada fit-8 fuq 1 sa dan it-tant komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom l-istazzjon 1 u nfakkarkom sabiex tirreġistraw għal kontra 30 sekonda. Ibagħtu SMS fuq in-numru 50612100. Nixtieqkom il-lejl tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter, made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. Colliers Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.